L-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola qabżet għal-ġejsin għat-Soppardi wara li fl-ħarjim inqabad f'gidba dwar żjara f'Lukanda mħallsam il-kumpanija ta' Jorgen Fenek f'Tel Aviv. Meta kienet mistoqsija dwar dan, Metsola qalet li għat-Soppardi żbalja imma ta' dan tkellem. Fl-opinjoni tiegħek, wara l-explanations li ta' Dr. Soppardi aċċetta bli ġifieri għalik kissa li kellu l-Lukanda mħallsam intom għaż-grupp? Għal darba oħra nerġa' ngħidlek Jason Soppardi diġà tkellem ta' l-ispjegazzjonijiet, jekk tgħidli x'għamel żball iva, għamel żball imma ta' dan tkellem. Metsola kienet qed tikkummenta qabel żjara li għamlet lill-Kap Nazzjonalista Bernard Grech, l-għada li laħqet Viċi President tal-Parlament Ewropew. Metsola kienet mistoqsija wkoll għaliex f'dawn l-aħħar ġimgħat iddefendiet il-Gvern Bulgaru ta' Boyko Borisov, meta dan għandu akkużi serji ta' korruzzjoni mdendlin fuq rasu u jinsab investigat fuq ħasil ta' flus. Tabli għalik li dwar l-Ovro t-istawat Malta mux pajizi oħra? Ktaħseb, mux minn għandi zgur. Madanakollu il-fatti juru kontra, e kif Metsola resqet diversi emendi għal-rizoluzzjoni fil-Parlament Ewropew dwar is-saltna ta' dritt fil-Bulgarija. Emendi li ġabu magħhom barax ta' kritika fil-konfront tal-Europarlamentari Maltija minn diversi esponenti Bulgari li kienu qed jipprotestaw kontra l-gvern korrott tagħhom. Metsola sansitra ġiet innominata titlu ta' Mrs. Mafia minn dawk li kienu qed jipprotestaw. Meta reġgħet kienet mistoqsija għaliex baqgħet tiddefendi l-Prim Ministru Boyko Borisov mer fil-korruzzjoni u li allegatament ġi rekordjat jgħid li rid jaħraq Europarlamentari Bulgara, Metsola ħarbet. Għalfejn bissal Borisov fil-Parlament Ewropew. Ma waġbitniex fil-fatt fuq din mistoqsija. Grazie. Thank you very much.